Il-programm STEP u l-pass li jmiss wara li ftit ta' snin ilu il-Partit Nazzjonalista kien nieda b'suċċess programm ieħor bil-għan li jħarreġ żgħażagħ li huma interessati li jidħlu fid-dinja politika. Dakinhar numru ta' parteċipanti kienu temmew b'suċċess il-programm Future Leaders, buħut minnhom jikkontestaw b'suċċess l-elezzjoni ġenerali u dawk tal-kunsilli lokali. Issa STEP għandu lan li jkompli jibni fuq din l-ewwel fażi permezz ta' programm iddisinjat speċifikament biex jgħin biex aktar nies ikollhom żvilupp ta' għarfien u ħiliet politiċi, soċjali u kulturali, kif spjega s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino. Fost l-inizjattivi li qegħdin jittieħdu hemm dak li l-programm li qegħdin nillonċjaw illum, STEP, Systematic Training for Effective Politics. Programm ta' taħriġ għal irġiel, nisa u żgħażagħ insomma daw kollha illi jixtiequ jagħmlu l-pass li jmiss fil-ħajja politika. Xarlo Bonnici li wieħed mill-koordinaturi tal-programm qal li din se tkun opportunità għal bosta biex jimirħu aktar fil-qasam politiku. Il-Partit Nazzjonalista trulaża trid illi jagħmel pass li jmiss u ikabbar dan il-programm, ġifieri fej dak li rnexxa jkompli saħħaħ fuq, imma minflok jiftaħ dan il-programm biss għal żgħażagħ f'dal-każ żgħażagħ bejn l-14 u 18-il sena iwessaw ukoll billi jinkludi wkoll in-nisa wkoll daw kollha nisa u rġiel li għandhom minn fuq minn 18-il sena. STEP se jiftaħ b'weekend ta' introduzzjoni fil-ġimgħat li ġejjin u l-ewwel għan se jkun dak li jisaħħaħ il-kuntatt bejn il-parteċipanti kollha u biex dawn jibdew jifhmu aktar xi jfissru l-attiviżmu politiku u l-ħajja pubblika. Minn hemm l-applikanti se jkunu qegħdin jipparteċipaw f'workshops u sessjonijiet ta' mentoring, partikolarment dwar is-sem tagħhom f'diskussjonijiet u fit-tħejjija ta' diskorsi politiċi. Fl-aħħar fażi, il-parteċipanti jkunu mistednin jipparteċipaw focus groups tematiċi flimkien ma' esperti ta' setturi fejn jingħataw l-opportunità jipprattikaw dak li jkunu esperjenzaw fil-ġimgħat ta' qabel. Daw kollha interessati li jipparteċipaw f'dan il-programm huma mħeġġa jagħmlu kuntatt mal-fera tal-Partit Nazzjonalista l-Azzad.